Il-Ministru Anton Refalo ma jrid jgħid xejn aktar dwar il-ġebla li tmur lura għal żmien l-Ingliżi u li b'xi mod spiċċat fir-residenza tiegħu fil-Qala biswit il-Pool. Dan minkejja li l-ġimgħa li għaddiet kien żvelat kif Refalo kien interrogat mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u kien anke msejjaħ mis-Suprintendenza għall-Wirt Nazzjonali. Fi frar li għadda The Shift News żvelat li l-ġebla ta' żmien l-Ingliżi bil-marka VR minn quxa fuqha tinsab fir-residenza tal-Ministru wara li jibnu poża f'ritratt ma' oħtu quddiem din il-ġebla storika. Minn dakinhar għaddiet l-elezzjoni u l-Prim Ministru reġa' appoġġja lil Anton Refalo fit-tieni kabinett tiegħu. Iżda wara li l-ġimgħa li għadda kien interrogat mill-Pulizija u qed jażel li jibqa' sikret dwar dan il-każ bl-iskuża li ta' żewġ sqarrijiet u m'għandux aktar xi jżid. Għamil żewġ sqarrijiet il-Pulizija u m'għandix iktar xi nżid. Mhux qalu lek il-Pulizija? Għax għandi l-kabinett issa. Ma jimpurtax, imma ma tista' twieġeb lill-poplu dwar il-ġibla. Grazzi. Monumenti ta' żmien l-Ingliżi li jinsabu madwar pajjiżna huma protetti bil-liġi għax huma meqjusin bħala wirt nazzjonali. Madankollu għall-Ministru Awċi dan kollu jidher li qisu xejn mhu xejn, hekk kif lanqas irid jispjega lill-poplu jekk jaħsibx li hu denju li membru tal-kabinett ikun interrogat fuq ksur ta' liġi bħal din jew almenu jekk se jriżenja mill-kariga sakemm ingħadda f'ismu.